Il-Gvern għandu jassigura li jinkludi investiment b'saħħtu fil-budget favur l-edukazzjoni ta' uliedna jekk kif sena wara sena tmexxija laburista tat il-ġemp lil dan is-settur. Da qalu l-President tal-Union tal-Għalliema Marco Bonnici waqt il-programm NetLife ippreżentat minn Robert Cremona fejn kompla li hemm diversi fatturi li qed jagħtu daqqa ta' ħarta lill-edukazzjoni. Aħna nixtiequ li naraw li finalment il-Gvern jibda jindirizza l-problema ta' nuqqas edukaturi li hija xi ħaġa li ikollna sena wara l-oħra. U nuqqas ta' żgħażagħ li jersqu lejn il-professjoni billi jinċentiva kemm l-edukaturi li qegħdin hemmhekk fl-impjieg u kemm dawk iż-żgħażagħ li qegħdin ħarsu biex isibu karriera fil-qasam edukattiv. Fejn jidħol l-investiment tas-settur edukattiv, Marco Bonnici qal li mhux talli kważi mu jsir xejn tal-il-Gvern qed jara kif inaqqas il-fondi minn dan is-settur. Hija naqra għax kienet miżura ta' kif nistgħu b'xi mod jew ieħor innaqsu xi naqra il-personal minn hemmhekk. Issa, mal-Ministeru għandna diversi battibekki bħalissa d-dejjem fuq il-kwistjoni, qed nittamaw li nisblokkawha, però huwa settur fejn żgur li ma nistgħux naqtaw il-fondi minn dak is-settur fejn huwa daqshekk essenzjali lill-istudenti. Dan hekk kif il-President tal-MUT qal li l-kwalità tat-tagħlim spiċċat mhix ta' livell għoli. Il-Gvern qal ara dis-sena skolastika l-Ministru qal fil-fatt m'għandix nuqqas ta' għalliema. Il-klassijiet kellhom għalliem, vera, imma x'ġara biex il-klassijiet kellhom għalliem. L-ewwel ħaġa bqajna ndaħlu għalliema li mhumiex kwalifikati imma huma dawk il-gradi supply li huma persuni li finalment m'għandhomx it-taħriġ ta' għalliema ta' edukaturi. Marco Bonnici qal li hemm bżonn investiment kontinwu u mhux skejjel li qed jitwarbu mill-bżonnijiet meħtieġa. Dak l-istandard ħafna drabi ma jinżammx. Araw l-iskejjel nibnew dal-aħħar 15-il sena. Duru naqra dawra magħhom u taraw kemm hemm nuqqasijiet fihom anka infrastrutturali, anka nuqqas ta' maintenance, anka nuqqasijiet, għax l-investiment ma tkomplix. Fl-aħħar 3 snin u nofs il-Gvern tal-Labor poġġa xejn inqas minn 4 Ministri tal-Edukazzjoni bl-aħħar wieħed ikun il-Ministru Clifton Grima. Bir-rata tal-għalliema li jitilqu mis-settur sfortunatament ikompli jiżdied.